Jeħtieġ li jkun hemm aktar taħriġ biex l-impjegati li jaħdmu mal-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali jkomplu jsaħħu l-ħidma u l-arfin tagħhom. Ekstqar l-Awditur Ġenerali Charles De Guara f'kumment il-Net News fejtenna li dan it-taħriġ huwa l-investiment li l-aktar huwa meħtieġ. Kif taf inti aħna l-aqwa riżorsa għandna huma l-istaff tagħna. Nirringrazzja ħafna babbina għandna staff kwalifikat ħafna, kompetenti. Jiena naħseb iżjed minn kwantità hija kwistjoni ta' kwalità fix-xogħol tagħna. Jiġifieri aħna iżjed minn żieda iżjed importanti n-nies tagħna jingħataw taħriġ kontinu biex ikunu f'roqwa pożizzjoni biex iwettqu x-xogħol tagħhom. Mistoqsi wkoll dwar kemm jekk esponenti pubbliċi kooperawx mal-uffiċċju tiegħu meta jkunu għaddejjin fl-investigazzjonijiet u qalinna li bosta drabi isib kooperazzjoni iżda ma jistax jgħid li dejjem. Ma nistax ngħid dejjem ovvjament għax kull investigazzjoni, imma ġeneralment fil-maġġoranza kbira tal-każi aħna nsibu kooperazzjoni, speċjalment iżjed u iżjed mis-segretarji permanenti. Aħna kull meta nikkontattjaw is-segretarji permanenti għax ikun hemm xi nuqqas ta' ħaġa b'xi mod tiġi l-informazzjoni. Intant qabel saqsejna dawn id-domandi l-Awditur Ġenerali flimkien mal-Ispeaker iltaqgħu mal-Awditur Ġenerali tal-Kroazja fejn qasmu xi idejat u ħsibijiet tas-sistemi li jaħdmu bihom iż-żewġ nazzjonijiet. L-Speaker minaħa tiegħu spjega kemm huwa importanti li jkun hemm trasparenza fil-waqt li tenna kemm hu kruċjali l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali.